Sinjuri, grazzi mill-ġdid tal-li jena għattumana għal-programm Ribna ftit minuti kollox qabel l-aħbarijiet fejn jena fl-imkien manu li naġġornawkom dwar dak kollu illi qiegħed iseħħ madwarna dejjem naturalment b'doża politika. Ma nafx hekk smajtux bl-isem Jeremy Herbinson li riċentament kien qiegħed fl-aħbarijiet u anke fuq il-mezzi soċjali. Dan Jeremy huwa espert illi kien imqabbad mill-qrati tagħna brabta mal-inkjesta tal-isptarijiet, brabta mal-inkjesta tal-Vitals. Dan Jeremy tħallas naturalment għax-xogħol tiegħu kemm hu flimkien ma' tim ieħor ta' esperti sabiex jagħmlu xogħol relatat ma' din l-istess inkjesta. Issa f'affidavit wara li ġie ordnat mill-istess qrati tal-ġustizzja f'pajjiżna iddikjara illi ma jridx jiġi lura Malta minħabba li qed jibża għalih innifsu qed jibża għal familtu u ma rridx jixed. Naturalment dan mitlub jixed għaliex l-istess qrati tagħna talbuh biex jixed. Qed jitqajmu ħafna mistoqsijiet, Jeremy tħallas ammont sostanzjali ta' flus. Apparti li tħallas ammont sostanzjali ta' flus, hemm bosta mistoqsijiet dwar x'kien eżatt mitlub minnu, x'kien xogħlu. Għaliex anke l-istess Jeremy issa qed jgħid li minkejja li kien talab biex jagħmel xi xogħol, ix-xogħol li jagħmel ma kienx qiegħed maħsub biex isir sabiex il-qrati tagħna jkunu jistgħu jużaw l-investigazzjonijiet jew inkella dan l-istess xogħol li jagħmel. Allura wieħed jistaqsi għaliex tqabbad dan Jeremy Herbinson biex jagħmel ix-xogħol tiegħu, għaliex tqabbad biex jagħmel xogħol li permezz ta' dak l-istess xogħol ma jistgħux joħorġu atti ta' akkuża kontra persuna jew individwu ieħor. Dawn huma l-mistoqsijiet li qed insaqsu aħna. U minn hawnhekk anke nieħu ftit minuti biex nagħmel messaġġ anke lill-medja indipendenti għaliex kultant forsi aħbar partikolari intuha prominenza, però il-mistoqsijiet li qed jitqanqlu l-ħsibijiet tal-pubbliku ġenerali dwar din l-istess inkjesta tal-Vitals forsi hemm uħud mill-portals u anke il-medja li mhijiex qed tirrapporta fid-dettall dwar dan li qed jiġri. Allura tajjeb li nagħtu l-istess prominenza bħalma nagħtu l-prominenza lill-aħbarijiet oħrajn. Jiena ħanaqaf hawn għalissa għaliex Nolan permezz tal-ftit minuti li għandu ħajkun qiegħed jgħaddilna iktar fid-dettall dwar minhu dan Jeremy Herbinson, x'espert huwa u anke x-xogħol illi kellu jagħmel brabta ma' din l-istess inkjesta Vitals. Ħanħalli fidejn Nolan u mbagħad niġu lura u nagħmlu l-mistoqsijiet tagħna u narblu flimkien dawn l-istess fatti. Insegwu. Jeremy Herbinson, minnu? Jeremy Herbinson u l-espert ewlieni fl-inkjesta tal-isptarijiet. Flimkien ma' grupp ta' esperti oħra ħej rapport li wassal għall-akkużi serji fil-konfront ta' numru kbir ta' persuni bħall-ex Prim Ministru Joseph Muscat, l-ex deputat Prim Ministru Chris Fearn u l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna fost oħrajn. Reċentament Herbinson iddikjara li r-rapport imħejjim minnu esperti oħra qatt ma semmew akkużi kriminali u freezing orders. Issa dan l-espert iddeċida li ma jridx ikollu x'jaqsam aktar mar-rapport tal-inkjesta u ta' żewġ raġunijiet. Li qed jibża għas-sigurtà tiegħu tant li qal li qatt mhu se jiġi lura lejn Malta u li l-pressjoni li qed issirlu qed taffettwa s-saħħa mentali tiegħu u ta' martu skontu kellhom bżonn ħafna konsulti mediċi fl-aħħar ġimgħat. F'affidavit ippreżentat minn Herbinson jgħid ukoll li r-rapport kien maħsub biex jintuża biss fl-inkjesta u għall-ebda skop ieħor. Saħaq li kien jistenna li jekk l-inkjesta jirriżulta li kien hemm ħtieġa li jibdew proċeduri kriminali, il-Pulizija u l-Prosekuzzjoni f'Malta kellhom ikkonsultaw lill-esperti barranin għal dan ix-xogħol li ried li jitfasslu kuntratti kummerċjali ġodda, jiġifieri ried li jerġa' jitħallas. Dan minkejja li r-rapport imħejji diġà ġie jiswa 11 miljun euro. Toqgħod taħseb ftit. Tinduna kemm il-ħatra tal-esperti għall-inkjesti kellha bżonn tiġi regolata u regolata sew. Fosthom biex anki jiġi stabilit min għandu jkun eligibbli. Mhux hekk għandhom isiru l-affarijiet. Grazzi Nolan u permezz ta' programmi bħal dawn li jitqajmu dawn l-istess mistoqsijiet ġenwini li wieħed jistaqsi dwar il-kredenzjali u anke l-eliġibilità u anke l-kwalifiċi li għandu dan l-istess espert. Naħseb Nolan tagħna ħafna iktar dettalji dwar dan u issa fidejkom intom li qed issegwuna biex tagħmlu l-mistoqsijiet tagħkom u ssaqsu dwar dak li qed jiġri madwarna u anke l-iżviluppi politiċi. Aħna intant wasanna għal l-aħħar ta' dan il-programm, però fi ftit minuti provajna inwaslulkom il-fatti, mhux biss il-fatti manka mistoqsijiet ġenwini dwar dawn l-iżviluppi li qed joħorġu mill-qrati tagħna u żviluppi politiċi. Intant grazzi ħafna tal-li kontu magħna għal programm Ribna illi ta' kuljum infakkarkom jixxandar mit-tnejn sa' il-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija. Jekk titilfu xi programm jew ieħor tistgħu issegwu mill-ġdid fuq il-paġna ta' Facebook Ribna. Għalissa, grazzi u nsemmikom.